B'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Infrastruttura u s-Segretarjat għall-Anzjanità Attiva għaddej proġett infrastrutturali ta' madwar €1,000,000 fit-toroq ta' madwar l-Isptar San Vincenz de Paul. Dan il-proġett jinkludi livellar u asfaltar tal-parkeġġ b'attenzjoni partikolari għal qlib tal-ilma. Il-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz Dr. Josian Kutajjar stqarret kif dan ix-xogħol infrastrutturali se jħalli riżultat ta' toroq aħjar fost oħrajn filwaqt li se jiġi ffaċilitat aħjar ix-xogħol fuq il-proġett ta' estensjoni li għaddej f'din ir-residenza. Kien għalhekk importanti ħafna li jistgħu wkoll inħarsu lejn dawn it-toroq u nitlu f'dawn il-proġett fejn it-toroq tal-madwar ta' San Vincenz flimkien mal-parkeġġi sa jingħataw il-manutenzjoni li għandhom bżonn bi proġett li qed isir b'kollaborazzjoni kemm mas-Segretarjat tal-Anzjanità Attiva u koll mal-Infrastruttura Malta. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal il-Gvern qed jinvesti f'livell tal-għajxin aħjar għall-anzjanitana, investiment li jmur jitfid mal-impenn li l-Gvern wera biex jara titjib kostanti fl-istandards ta' din il-binja u l-faċilitajiet għar-residenti. Naraw li l-infrastruttura ġewwa San Vincenz tkun waħda li tixraq għar-residenti ta' din il-komunità u anke għall-familjari u dawk kollha li jkollhom bżonn iżuru dan il-post. B'investiment ta' madwar €1,000,000 fil-fatt se nkunu qed nagħmlu numru ta' toroq il-quq tal-ilma u anke żoni ta' parkeġġi illi jtejbu l-infrastruttura u d-dera tal-madwar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis qal li dan l-investiment flimkien ma' numru ta' proġetti oħra bħal l-estensjoni l-ġdida u l-binja narċis f'San Vincenz de Paul huma riflessjoni ta' kemm dan il-Gvern jemmi l-anzjani jistħoqilhom kwalità ta' ħajja tal-ogħla livell. Se nkunu qegħdin niftħu fi ftit ta' ġranet oħra il-wink il-ġdida li tilqa' madwar 500 anzjan issa wkoll b'1,000,000 investiment flimkien mal-Ministru tal-Infrastruttura se nkunu qegħdin nirranġaw it-toroq u l-parkeġġi biex ikunu post ta' rekreazzjoni għall-anzjanitana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.